Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Taħt saqajna hemm Malt oħra, mhux dak li naraw fuq il-wiċċ. Bini, ġen, traffiku, storbju, karozzi. Imma Malta moħbija. Fis-skiet, fid-dla, fis-satra. Labirint ta' mini kmamar u passaġġi li tħaffru mal-medda teluf ta' snin. Xi wħud nsija. Xi oħrajn magħrufa. Bot hemm oħrajn li forsi nstabu, ma ħallewhom sigrita. Illum kulħadd jaf li taħt il-belt hemm belt oħra. Passaġġi wisgħin u dojoq, kmamar enormi, ġwiebi, shelters u sistemi ta' drenaġġ antiki ħafna. Imma mhux taħt il-belt biss. Waħda mill-aktar strutturi misterjużi f'din id-dinja sotterranja hija li poġġew ta' ħalsa flieni. Post sagru, post antik, post misterjuż. U hawnhekk tibda waħda mill-aktar leġġendi skuri fil-Gżejjer Maltin. Storja li ilha tingħad minn ġenerazzjoni għal oħra. Fil-bidu tas-seklu 20, bejn l-1900 u l-1911, meta li poġġew kien għadu qed jiġi skopert, klassi ta' studenti tal-primarja, flimkien maż-żewġ għalliema tagħhom, kienu marru li poġġew bħala parti minn ġita skolastika. Dak iż-żmien li poġġew ma kienx kif nafuh illum. Ma kienx hemm mapep preċiżi, ma kienx hemm dawl modern u jingħad li xi partijiet minnu kienu għadhom mhux esplorati kompletament. Il-grupp mexa l-ġewwa u niżel aktar l-isfel. Il-bogħod mill-wiċċ u l-bogħod mid-dawl. Sakemm skont il-leġġenda, tilfu triqthom. Jingħad li għal xi jiem ma ġara xejn. Imbagħad bdew jinstemaw lajjat u twerżieq, il-ħna ta' tfal, imbeżżajn. U dak li jagħmel din l-istorja aktar disturbanti u dan. Jingħad li lajjat ma nstemax minn post wieħed biss. Skont xi verżjonijiet tal-istorja, in-nies bdew jisimgħu lil-ħna minn postijiet differenti madwar Malta. Miż-Żejtun, min-Naxxar, mill-Ħamrun. Bħal donnu dawk il-mini sotterranji kienu jaqdu l-gżira kollha u l-ħsejjes kienu qed jivvjaġġaw taħt l-art. Lejl wara lejl, lajat kompla, baqa' jinstema' għal madwar ġimagħtejn, sakemm batta u eventwalment eb fix-xejn. Jingħad li l-istudenti qatt ma nstabu, l-ebda katavru u li wara dal-inċident ċerti partijiet tal-ipoġew ġew magħluqa u saħansitra siġillati. Il-fattu li l-ipoġew verament huwa post li jħawwat il-moħħ. Il-ħoss jivvjaġġa b'mod stramp leħen wieħed jista' jinstema' minn postijiet differenti u dlam jista' jqarraq bis-sens ta' direzzjoni. Fil-bidu tas-seklu 20, is-sigurtà ma kienx kif illum. Għalhekk minkejja li ma mlebda prova li l-istorja seħet kif jingħad, il-biża li welditha kienet reali, forsi għalhekk baqgħettejx. Meta nisimgħu storja bħal din li tintiret minn ġenerazzjoni għall oħra, il-mistoqsija toħroġ b'mod naturali. Minn fejn u kif oriġinat din l-istorja? Għax bejn storja vera u leġġenda, kultant hemm linja fina ħafna. Fil-każ tal-istorja ta' tfal li ntilfu fl-ipoġew ta' ħalsa flieni, hemm ħaġa waħda li tispikka mill-ewwel. Ma jeżisti l-ebda sors kontemporanju għall-avveniment innifsu. M'hemmx dokumenti mill-bidu tas-seklu 20 li jirrakkontaw sparizzjoni ta' klassi ta' tfal. M'hemmx artikli tal-ġurnali ta' dak iż-żmien. M'hemmx rapporti tal-pulizija. M'hemmx records tal-iskejjel. M'hemmx records kolonjali. U xorta waħda, l-istorja għadha tippersisti. L-ewwel darba li narawha tidħol fid-dinja stampata b'mod ċar tidher li kien fl-1940. Fi żmien meta Malta kienet diġà għaddejja fi gwerra qalila. Fi żmien
meta id-dinja ta' taħt l-art kienet saret kruċjali għas-sopravivenza permezz ta' shelters. F'Awwissu tal-1940, il-National Geographic Magazine ippubblikat artiklu dwar Malta u l-labirint estensiv ta' minu passaġġi li jeżistu taħt l-art. Tal-artiklu jitkellem dwar mini illi jaqsmu min-naħa l-oħra tal-Gżejjer, strutturi sotterranja antiki u komplessità taħt l-art illi dak iż-żmien ftit kienu jafu biha. F'paġna 272 hemm referenza diretta għal din il-ġrajja u hemm espliċitament miktub ukoll illi sal-bidu tas-seklu 20 wieħed seta' jaqsam minn tarf sa tarf ta' Malta permezz ta' dawn il-mini. Dan huwa miktub bħala fatt. Kevin Falzon jispekola illi li poġġew ta' ħalsa f'Leni jista' jkun simili għal kumpless enormi li hemm f'Derinkuju fit-Turkija. U saħansitra jitteorizza li jestendi sa' żona magħrufa bħala tal-Ħorr fejn illum insibu ċ-ċemiterju tal-Addolorata. Dan huwa post fejn minn żmien il-qedem kien assoċjat ma' riti funerarji u passaġġi taħt l-art. Iċ-ċimiterju li nsibu llum, b'diżin gotiku ta' Emanuele Galizja, kien post oqbra ta' żmien puniku. Fis-snin 50 u 60 l-istorja tieħu direzzjoni ġdida. Jidħlu fid-dinja tal-letteratura alternattiva u paranormali, awturi bħal Riley Crabb, magħruf ukoll bħala Commander X, li jinkludi ir-rakkont ta' tfal mitlufa fil-pubblikazzjoni Borderland Science. F'din il-verżjoni, l-istorja issir aktar grafika, aktar speċifika u aktar drammatika. Jissemmew ukoll minn awturi oħra, ħbula maqtuwa, passaġġi segreti u esploraturi li qatt ma rritornaw lura fil-wiċċ. Imma dawn l-awturi qatt ma jipprovdu xi sorsi primarji jew isemmu xi dokumenti oriġinali u qatt ma jagħtu prova storika. Dak li għamlu li jsaħħu l-leġġenda. Aktar riċenti, istituzzjonijiet bħal Heritage Malta jindirizzaw din l-istorja b'mod dirett. Fl-analiżi tagħhom jikkonfermaw li l-istorja ta' tfal mitlufa hija waħda magħrufa sew u nxterdet ħafna mal-milja ta' snin. U għalkemm spiss tiġi attribwita lil National Geographic, pubblikazzjoni mill-aktar serja u affidabbli, jikkonkludu li m'hemm l-ebda evidenza storika li tikkonferma li ġrat din it-traċedja. Skont l-arkeologi, din hija leġġenda urbana klassika, storja li titwilet minn biża' reali u minn post li dak iż-żmien kien perikolus. U tibqa' tgħix propju għax din l-istorja qatt ma ġiet ikkonfermata jew miċħuda kompletament. Din hija storja li turi kif meta post ikun magħluq, perikolus u misterjuż, in-nies jimlew dak l-ispazju bl-istejjer. Forsi dan huwa l-ewwel cover-up tal-istorja Maltija? Jew tibqa' biss leġġenda urbana. Fin-nofs ta' tletinijiet, Miss Lois Jessup, impjegata mal-Ambaxxata Brittanika f'Malta, żaret ma' grupp żgħir ta' ħbieb li poġġew ta' ħalsa f'Leni bħala parti minn eskursjoni privata. Ma kienitx arkeologa, ma kienitx avventuriera, kienet biss kurjuża. Matul iż-żjara tagħha, Jessup innotat fetħa żgħira qrib il-qiegħ tal-aħħar kamra fil-livell l-aktar baxx tal-ipoġew. U staqsit mistoqsija sempliċi lill-gwida ġew. X'hemm hemm isfel? Il-gwida ħares lejha wieġeb kieku jien ma nidħolx. Mur hemm għar-riskju tiegħek, mhux sejra wisq il-bogħod. Dakinhar Jessup kienet liebsa libsa b'ċinturin twil. Hija ddeċidiet li tmexxi l-grupp u talbet lir-raġel ta' warajha biex iżomm iċ-ċinturin tagħha. Kienu erba' b'kollox li ddeċidew li jidħlu b'xema nofsa maħruqa. Daħlu f'dak il-passaġġ baxx u dejjaq, jitkaxkru, jiddieħku, fid-dlam ċappa u bi ftit dawl tax-xema. Jessup ħarġet l-ewwel u sabet ruħha fuq xifer ta' blat bħal donnu rdum, fuq mogħdija dejqa żewġ piedi biss, fuq ix-xelluk tagħha il-ħajt tal-blat. Fuq il-lemin waqa' fonda li Lois tiddiskrivi li kienet madwar 15 metru, ekwivalenti għal madwar 5 solari. Faċċata kien jidher passaġġ ieħor li kellu mina fil-ħajt li tkompli għal x'imkien ieħor. Bil-ftit dawl tax-xema li kellha pruvat tħares l-isfel. Għajnejha kienu għadhom ma qagħdux għad-dlam, imma setet tara li kien hemm xi ċaqliq fil-fond tal-irdum. Għall-bidu ħasbet li seta' kien xi annimal. Jessup tirrakkonta li rat madwar 20 figura joħorġu minn fetħa fil-ħajt. Umanoidi ta' statura ġganteska
miksijin suf abjad li beda jirrifletti d-dawl tax-xema. U skont il-klim tagħha stess, it-tul tagħhom kien ta' bejn 7 u 8 metri, għax rashom kienet tlaħħaq sa nofs l-irdum. Kienu mexxin f'linja waħda bil-mod u passi twal. Imbagħad waqfu kollha fl-istess ħin u l-koll ħarsu lejn id-direzzjoni tagħha. Ollew idejhom kollha fl-istess ħin u bl-istess moviment ippuntaw lejha bil-pala ta' idejhom tħares l-isfel. F'dak il-ħin kurrent qawwi ta' arja mela l-kamra kbira li kienu qegħdin fiha. L-uniku xema li kellha f'ida Jessie intfiet. Id-dlam sar totali. Jessie tgħid li dak il-ħin xi ħaġa mxarba u tiżloq messet magħha bdiet tippanikkja. Il-ħbib tagħha ġibduha lura mill-passaġġ u ħaduha l barra bil-forza. Din l-istorja qatt ma deret f'dokumenti uffiċjali, qatt ma ġiet ikkonfermata minn arkeologi, imma xorta waħda għadha tgħix sal-lum. L-istituzzjonijiet uffiċjali jgħidu li ma teżisti l-ebda kamra bħal dik fl-Ipoġew u li l-istruttura tiegħu ma tippermettix dak ix-xenarju. Illum l-Ipoġew huwa protett, iċ-ċirkondat b'regoli stretti u aċċess limitat. Imma l-mistoqsija tibqa' hemm. Jekk dawn huma bistejjer, għalfejn tant nies minn żminijiet differenti jirrakkontawhom l-istess mod. Huwa veru illi hemm passaġġi sigreti illi ġew issiġillati u jekk iva għal liema raġuni. U jekk mhumiex bistejjer, x'hemm verament taħt saqajna.